Minħabba li l-laqgħa tal-Eżekuttiv tal-Partit Nazzjonalista saret it-tlieta u mhux il-ħamis, il-Kummissarju Ewropew John Dalli ma setax ikun preżenti biex jagħti x-xhieda tiegħu. Madankollu huwa qal dak li kellu xi jgħid xorta waħda permezz ta' video conference ta' 25 minuta. John Dalli żvela l-ewwel darba kif nhar l-erba' 11 ta' Lulju Richard Kakia Caruana talbu biex joħroġ stqarrija ta' appoġġ lejh, iżda Dalli rrifjuta. L-għada l-ħamis 12 ta' Lulju Dalli jgħid illi kellu hacking tal-email tiegħu bl-IP address ta' min kien responsabbli jkun relatat ma' grupp li qed wetta attakki anonimi fuqu. Dalli qal li qed ikun fil-mira ta' attakki ġodda illi mhux qed isiru minn xi individwu iżda minn grupp li qed jaħdem taħt ordnijiet stretti. Qal li jaf min huma n-nies wara din l-istrateġija u fi żmien li ġej ser jgħaddi d-dettalji kollha lill-Prim Ministru bl-ismijiet ta' uffiċjali tal-Partit Nazzjonalista u tal-Gvern. Fix-xhieda tiegħu John Dalli ddikjara wkoll li l-Partit Nazzjonalista huwa partit infarrak fejn ħafna nazzjonalisti m'għadhomx iħossuhom komdi fil-partiti li minn dejjem appoġġjaw.